Għaliex, is-suġġett li ħaddiskutu llum l-arti, suġġett li persona li interessana ħafna. Magħna Derintanti, kif ukoll Raffaella Zammit, grazzi li qegħdin magħna. Ma jistgħux indiskutu topic bħal da jekk ma jkunx hemm artist rinomatu anke lettur fl-arti bħal Derintanti u anke Raffaella li tant tagħmel xogħol grazzi għall Fondazzjoni Gabriel Caruana tgħin ħafna il-komunità u anke tfal jesprimu jersqu aktar lejn l-arti. Il-mistoqsija li ħaddiskutu llum għaliex l-arti f'ħajjitna. Wow, għaliex l-arti f'ħajjitna? U x'inhi arti? X'nifhmu bi arti? Ħanibdew minn hemm. Naħseb l-ewwel tweġiba li forsi nista' nofri ma l-ewwel għax l-arti hija inevitabbli. Tgħidilillah xi tweġiba dik. Hija inevitabbli bħal hija inevitabbli fil-ħajja tal-bniedem li tesprimi ruħek, li titkellem, li tieħu nnifs kultant. Naħseb dik hija waħda mill-ewwel risponsi li nista' nagħti b'mod immedjat. Ovvjament hemm ħafna x'telaboratarġi li ma jisu bħala starting point. X'taħseb inti? Naħseb inevitabbli fil-każ tiegħi naħseb hija xi ħaġa li dejjem kbirt magħha. Għalhekk inħossha li vera inevitabbli. U għan-nies li forsi ma kellhomx dik l-opportunità, xorta waħda hija inevitabbli għax kulħadd huwa b'xi mod jew ieħor kreattiv. Jekk hux il-mod ta' kif nilbsu li hija xi ħaġa li nesprimu ruħna biha, jew il-mod ta' kif it-tfal jilagħbu, il-kurzita li għandna, u l-mod ta' kif nistgħu nesprimu ruħna. Nasib jiena parti nesprimu ruħna anka xemm madwarna. Jiġifieri jekk għandi mobile hemm xi tip ta' arti bħala background. Żgur. Jekk jiena qiegħed ma' sħabi u qed naraw film, naħseb jiena hija arti wkoll, korreġuni fejn se jiżball. Naħseb jiena ara, skont kif x'nifhmu l-kelma arti, ma nistgħu nibdew billi nagħmlu naqa' definizzjoni. Hawnhekk naħseb għal dan l-episodju ħanużaw is-sens tal-art, il-kelma definizzjoni tal-art fis-sens wiesa. Għax naħseb li tajjeb anke nibdew ukoll hekk mhux tajjeb li nifirdu l-arti viżiva, l-arti performattiva. Ifhem, naħseb kollha huma parti mill-istess familja u għal-mod kif nespremuhom li huwa differenti. Mela, jiena personalment ma tantx inħobb definizzjonijiet meta nitkellmu fuq l-arti. Għax dejjem hemm xi tip ta' xi tip ta' innovazzjoni u hemm il-bidla fl-arti. Allura speċi li jkun hemm definition personalment inħossa li tillimita. Imma jekk kieku kelli nagħmel xi tip ta' definizzjoni, naqbel ma' Derin li tkun wiesa mhux ħażin, għax nara jisa meta bl-Ingliż umbrella term, kollok umbrella, jkollok ħafna definizzjonijiet differenti. Ġifieri naħseb jien min-naħa tiegħi il-prattika soċjali hija arti għalija li semmejt l-ambjent ta' madwarna. Li mmur nimxi fil-natura jew fil-urban bil-ħsieb tal-arti, għalija dik hija definizzjoni ta' prattika artistika. Grisu, id-definizzjoni li tagħti inti li hija Eżatt, hija aktar miftuħa. Għax ovvjament l-arti hija magħmula minn ħafna elementi varjati. Dik hija waħda mill-ikbar mistoqsijiet. Meta niġu fil-filosofija tal-arti hemm 3 mistoqsijiet kbar. L-ewwel waħda hija x'inhija l-arti, l-oħra hija l-arti qatt tistax tkun morali jew immorali, u mistoqsija oħra hija l-ġudizzju tal-arti fuq livell estetiku x'inhu sabiħ u x'inhu l-ikrah. Issa, meta nitlu fil-mistoqsija what is art, x'inhija din l-imbirka arti, il-bibien infetħu beraħ kif qed tgħid sewa Raffaella għaliex id-definizzjoni tradizzjonali
ta' dak li kien mifhum bħala arti, jiġifieri kriterji u kanon stabiliti li ħafna drabi kienu jkunu mibnijin fuq il-rappreżentattiv, il-figurattiv, dak li hu sabiħ sewwa, li xorta għadhom preżenti llum il-ġurnata minħabba raġunijiet storiċi, kulturali, li għaddiet minnhom id-dinja u kif ukoll id-dinja artistika. Dawn il-boundaries infetħu. Sewwa ġifieri mhux fadlinna biss l-arti li trid tkun magħmula bil-fors ngħidu fuq tila, biż-żeba, bil-pinsel, imma mixja llum il-ġurnata b'dik l-intenzjoni artistika tista' wkoll titqies bħala forma ta' prattika artistika. Għaliex kien hemm ħassieba u kien hemm artisti li iċċellenġjaw l-establishment, l-status quo artistiku u ftaħna din id-definizzjoni u tiġi definizzjoni wiesa li tilqa' prattiċi differenti li jagħmel l-arti daqshekk illum il-ġurnata inklusiva u demokratika u daqshekk eċitanti. Għaliex dak li qabel jista' jkun bniedem kien jikkonsidra assurdu u ma jappartenjanix għad-dinja tal-art illum il-ġurnata bil-mindset ġifier adegwat anke b'ċertu edukazzjoni u b'ċertu riċerka tista' tapprezza affarijiet f'dak id-domain li qabel ma kienx jiġi apprezzat. Ġifieri Derin ma taħsibx li jista' jkun hemm li vera hemm marti li hija assurda. Fis-sens, jien anke ċertu jkun hemm naf li forsi nis li artistiċi mhux ma jaqblu miegħi, imma ġieli jkun hemm ċertu biċċiet ta' arti li jiena ma nsib l-ebda sens artistiku jiena personali fihom ma tieni l-ebda feeling għax jien wara kollox naħseb li l-arti dik kollox il-feeling dak li qed inħoss jien qed nara dik il-biċċa xogħol issa hi x'inhi. Hemmhekk nara l-oġġett artistiku. Imma forsi din anke dak li jkun jipprova jivvaluta il-press tagħha tkun redikolu l-pressa sempliċement għax għamela dak il-persuna. Li ma rajt lebda sforz biex saret. Ma diġà daħalt variable li l-wassu ekonomiku u dak li nixtieq suq tal-arti huwa annimal differenti mill-art innifisha. Li diskutu wkoll fis-sens anke l-artist jew li qed isejjaħ lilu l-artist qed tagħmel differenza biex l-arti apprezzata aktar inqas jew qed nagħtuha valur differenti sempliċement għall-artist mhux għax qed ittik l-arti nnifisha, l-biċċa xogħol tal-arti nnifisha. Mela, nibdew mill-xismu. Mela, l-arti. U d-definizzjoni tal-arti. U l-arti irrid ikun hemm artist jew ma rridx ikun hemm artist. Irrid ikun hemm udjenza jew ma rridx ikun hemm udjenza. Irrid ikun hemm xi ħadd li jipparteċipa jew xi ħadd li ma jipparteċipax. L-arti trid bil-fors timbieħ biex tkun arti jew ma tista' tibqa' magħluqa x'imkien. Jista' biċċa xogħol tkun xi ħaġa fiżika jew xi ħaġa intangibbli. Jew esperjenza. Għalija l-arti kif diġà qed semmejt il-mixi hija prattika artistika li nista' nagħmel waħdi jew ma' grupp li qed nagħmel ġo postijiet differenti jekk hux għall-natura jew inkella fl-urban. Ġifieri hemm Risu qegħdin naqblu li l-arti hija idea wiesa ħafna. Tajjeb, issa jekk naħsbu ftit għaliex l-arti f'ħajjitna, għaliex fi għandna bżonn jew forsi m'għandniex bżonn l-arti f'ħajjitna. Jiena hawnhekk eżempju għandi riċerka tal-World Trade Organization li tajt li għamlet reviżjoni skopika tal-riċerka, jiġifieri għamlet riċerka tar-riċerki biex impoġġuha b'mod sempliċi, li enfasizzat il-benefiċċji diretti u indiretti tal-arti fil-prevenzjoni u promozzjoni tal-saħħa mentali u fiżika. Ġifieri hawnhekk il-World Health Organization l-ikbar organizzazzjoni ta' saħħa qed tgħidilna li l-arti f'ħajjitna hija importanti għax ħatejn is-saħħa mentali u s-saħħa fiżika. Kif ħatejn is-saħħa mentali u s-saħħa fiżika? Mela, dak huwa konsegwenza tal-prattika tal-arti. Ġifieri l-arti tista' tgħix għalija vakum. Vakum, ġifieri ma tantx huwa vakum. Din ħobnejda dil-frażi, l-arti hija dwar il-ħajja. Sewwa, allura meta ovvjament l-argumenti li nitkellmu fid-dinja tal-arti huma l-argumenti dwar il-ħajja, dwar l-eżistenza tagħna, dwar dak li hemm madwarna. Għalhekk hija diffiċli titkellem bl-arti
fl-arti fuq l-arti ġovakum, għax hija inesistenti, hemm il-kuntest soċjali u storiku u kulturali li wieħed irid jikkunsidra. Naħseb dan il-punt li għadek kemm qajjimt huwa importanti għaliex jixħed dawl fuq l-arti li forsi ninjoraw. L-arti hija dak sa tgħidu li tkun qed inkun romantiku żejjed imma naħseb jiena l-arti huwa dak li veri jiddistingwina minn annimali oħrajn. Ngħidlek qas it-teknoloġija ma tiddistingwina daqshekk mill-bqija tal-gruppi tal-annimali li hawn fuq din id-dinja għaliex. Għaliex xadina bġebla tkissirha kokonat, issib qasafar illi kapaċi jużaw branches, twigs biex jibnu d-dar biex jiġifieri dawk huma kollha elementi teknoloġiċi, iżda għadni qatt ma rajt annimal b'mod spontanju jagħmel xi forma ta' arti fġieħ l-art innifisha bħala espressjoni fija nnifisha. Tara annimal li pereżempju jagħmlu xi żifna partikolari, imma hemm intenzjoni immedjata, l-intenzjoni għal mod tal-kelma li tipprokrea. Imma l-arti fija nnifisha bil-mod kif nifhmu aħna tista' tkun espressjoni fġieħ l-espressjoni fija nnifisha. Ġifieri l-asfur ma jkantax biex ikanta għax qed jgħaddi messaġġ. Hekk qed tgħid. Nassumi jimmenix biologist, imma naħseb li hemm raġuni evoluzzjonarja għalfej l-asfur kanta b'tali mod. Hemm id-dera estetika kif qegħdin ngħidu ma għandha funzjoni, l-funzjonalità. Kwadru jista' ma jkollu l-ebda funzjoni ħlif li jeżisti. Li hija riflessjoni importanti. Sa dik naħseb li dik ir-riflessjoni tgħid xi ħaġa fuqna bħala bnedmin. Żajna l-ewwel analoġija tal-arti bħala lingwa. Il-poeżija hija tant speċjali għaliex hija sabotaġġ tal-lingwa konvenzjonali. Sabotaġġ f'sens sabiħ. Il-metafora kif topera ma toperax bil-mod kif aħna nitkellmu ta' kuljum. Ma titkellimx bil-metafori biex tikkomunika, siba diffiċli. Kun hemm ħafna interpretazzjoni u taf ma tasalx fejn għandek tasal, imma s-sabiħ tal-metaforu huwa proprju dak biex tesprimi xi ħaġa straordinarja bħal huma l-emozzjonijiet li l-lingwa konvenzjonali forsi mhux kapaċi twassal, għandek bżonn tuża l-lingwa li hija straordinarja, li hija l-metafora. Fil-kastana l-arti hija dik il-lingwa straordinarja li kapaċi tesprimi profonditajiet li huma spiritwali, intellettwali, emozjonali li l-lingwa konvenzjonali, lingwa viżiva konvenzjonali mhux kapaċi twassal. Iżda bl-arti, bil-metafora, bil-manipolazzjoni tal-għodda viżiva, sewwa letterarja, mużikali, kapaċi tidħol f'ċertu profondità li tiskopri aktar lilek innifsek, il-fond tiegħek innifsek. U xi ħaġa fuq dan l-aspett naħseb meta tkun qed taħdem man-nies bl-arti. Kif qed jgħid Darren, ċertu affarijiet jistgħu jkunu diffiċli biex tesprimihom. Jew pereżempju tkun qed taħdem ma' gruppi varjati, pereżempju ma' tfal. Li forsi l-lingwa mhijiex daqshekk żviluppat, għal-ħsieb mhux daqshekk żviluppat biex tkun tista' jittrażmettuh b'ċertu lingwa. Imma jekk tikkomunika tramite l-arti, tista' toħroġ ċertu affarijiet li forsi jekk tmur tkellem lil grupp ta' tfal ma jkunux daqshekk immedjati, ma jkunux ma toħroġ mill-ewwel. Per eżempju, kif qed naħdem ħafna bil-mixi, bil-prattika soċjali, u kelli esperjenzi fejn inkun qiegħda fi gruppi u b'xi mod jew ieħor l-arti, l-użu tal-arti toħroġ ċertu affarijiet li kieku ma nagħtux każhom. Bħal per eżempju, meta nkunu fil-postijiet pubbliċi, per eżempju kif inħossuna safe fil-postijiet pubbliċi. Kelli esperjenza ma' grupp ta' tfal fejn bħala adulti aħna l-ħaġa li naħsbu hija physical boundaries, physical infrastructure. It-tfal, tfal u adulti tajtom biċċa tafal u saqsejtom
how do you feel safe in public space. It-tfal, kien hemm xi tfal qalu qabdu t-tafal u qabdu impression ta' dejn ommhom jew l-aħwa tagħhom. U għalihom that means safety. Li kieku probabbilment, mhux probabbilment, għax kont qed nitkellem magħhom qabel, dan il-fatt ma ħareġ meta kont qed nitkellem magħhom la mal-ġenituri, ħareġ tramite l-arti hemmhekk, ġifieri badna biċċa tafal u ħadna l-impression. Daw il-ġenituri u t-tfal tagħhom meta tkun fuq il-bankina, meta tkun f'post pubbliku kif tħossok safe. Tajthom it-tafal ikollhom jaġnu xi ħaġa li għalihom. Eżatt, jien saqsejthom, ġifieri morna mixja u saqsejthom biex jieħdu impression jew inkella jagħmlu skultura żgħira. U b'mod naturali mhux b'ħafna ħsieb xi ħaġa immedjata qabdu dejn ommhom u ħadu imprint tagħha. U dika turina kif ċertu affarijiet we take them for granted, laqas nikkonsidrawhom. Jisu razzjonal ma wasalx hemm, però meta inti ingaġġajt forsi iktar l-emozzjoni għax nemmen jiena bil-kreattività qed tingaġġa iktar jisu s-subkonxju u l-emozzjoni qed nifhem sew. Hemmhekk moħħhom mar għal konnessjoni malit ta' ommhom li forsi s-soltu mdorrijin meta ommhom tħoss li ġejja karozza jew xi tip ta' periklu taqbadhom minn idejhom. Allura huma dik ittihom dik il-safety qed nifhmek sew. Eżatt. Ekku, u naħseb dik hija għalija l-arti fil-ħajja ta' kuljum. Hija apparti li qed nesprimu ruħna jew qed napprezzaw l-estetika. Hija wkoll metodu ta' kif aħna jisek we map out our lives. Infatti, hemm riċerka ta' Smithson li tajt terapija tal-arti ġiet użata b'mod wiesa biex ittejjeb is-saħħa mentali u l-benesseri għax tippermetti l-individwi jesprimu lilhom infushom mingħajr kliem. Ġifieri aħna nafu li anke fit-terapija hemm dik terapija tal-arti ma mhux biss għax fil-verità f'ħafna mit-terapija tintuża l-arti b'mod differenti jekk hux kidba, jekk hux reċtar, jekk hux tpinġija. U hemmhekk naraw li toħroġ ċertu emozzjoni kif qed tajt inti, ġifieri riċerka taqbel ma li qed tajt inti, li forsi kieku isibuha diffiċli artikolaw dak l-emozzjonijiet. Anke minħabba naħseb jiena li meta qed nitkellem qed ningaġġa moħħi. Allura jekk jiena m'għandix il-vokabolarju biex nitngħid dak li qed inħoss bħalma bedejt ħafna dejjem l-ewwel, jekk jiena tajtni biex impinġi jew tajtni mod kif nesprimi ruħi b'mod iktar kreattiv li naħseb jiena ma talmuni intom meta bniedem ikun kreattiv qed jisu jidħol iktar fis-subkonxju tiegħu, hemmhekk iktar faċli nsibu mod ieħor kif nesprimu dak li qed inħossu anke jekk moħħna għadu m'għandunx qed inħossuha. Iva, 100%. Naħseb ħafna artisti jagħmlu għadik. Ikollok toqla jkollok ħsieb, ma tkunx tista' toħorġu imma b'mod konkret, b'mod razzjonali, iżda intu u taħdem jibdew ħerġin affarijiet li tibda tistrieħ, tipproduċi xi ħaġa qas ikollok possibilment qas ikollok sens ta' dak il-ħin immedja xi tkun għamilt, jgħaddi ftit ta' żmien u tibda tara ċertu affarijiet. Freud kien iħobb janalizzhom dal-affarijiet bil-psikoanaliżi, speċta l-kritika għal Freud kienet li forsi kien it-terapit ħoloq wisq terapija tal-art, ġifieri tfittex ħafna dak ngħidulu il-hidden texts, il-hidden agendas ġo kwadru. Però huwa minnu. Dak f'kollox kien hekk Freud. Dak f'kollox. Anke fuq ommu għamel. Gaz dawn fuq kollox. Ħabba l-ommu qed jeżamina. Eżatt. Imma huwa punt sabiħ li ġo kwadru tibda tara narrattivi illi kemm l-artisti nnifsu ma jkunx possibilment konxu tagħhom u anke jafu jkunu din jirriflettu kuxjenza aktar kbira, kuxjenza ta' poplu, ta' nazzjon, ta' kultura, l-enerġiji li jkunu għaddej. Malura jiena jekk għandi it-tfal u ħadtom jaraw esibizzjoni. Għalfejn għandhom jaraw
esibizzjoni ġviri jisu l-emozjoni ta' ħattijħor, mux jek jisan dinajdu, jek jiena mort na esibizzjoni. Kif qed jibbenefikaw li di u jiena meta mor naraw daw l-inkwatri li saru minn daw l-emozjonijiet? Ara, ħanejdlek, dinja mistoqsija importanti ħafna. Miex daqsek faċ li ħanżid xi ħaġa oħra taħseb li kulħadd ħajħu l-istess emozzjoni mill-istess biċċa xogħol? Jena dik kon ħanasel, di bħal meta fl-esamijiet tal-letteratura, jituk biċċa poezija, tekst, jgħidulek x'taħseb jew xi tifisser l-awtur bija, xi tifisser il-poeta bija. Aktarx qas il-poeta ma jaf għax kien istint. Il-poezija ħarġet għax kella toħroġ. U il-narrativa li bniedem ipoġġi fuq dik il-biċċa arti, fuq dak l-artwork, fuq dak il-biċċa mużikali, hija maħluqa bid-dialogu. Id-dialogu ta' l-artwork innifsu xetiku, imma inti l-interpretazzjoni tiegħek hija mibnija fuq il-bagalja tiegħek personali. Ġifieri din hija waħda mill-ikbar biżgħat naħseb għall-artisti. Sakemm artisti kollu l-kwadru l-artwork tiegħu ġo l-istudio tiegħu qiegħda protetta. Ġifieri għandha letteralment is-sens tagħha huwa totalment fidej l-artist. The artwork prescribes to his understanding. Però la darba l-artwork ħarġet lilin mill-bib tal-istudio, dik saret indipendenti. Tista' tpoġġi artist statement u l-artist jgħid isma' meta ħloqta di kelli din l-idea xtaqt nesprimi din il-ħaġa, però dik saret awtonoma u ma tista' qatt tikkontrolla l-interpretazzjoni tal-viewer. Tista' tgħidlu jekk jiena tinħoss nirrabjat nara dil-biċċa, kif tista' tgħidli li dil-biċċa jiena nemmen li ħafna dax naħseb jiena il-ħmiħsara li ssir f'Malta fejn tidħol l-arti hija propju bħalma semmejt inti dak li meta nesponu lil-uliedna għall-arti irridu bil-fors nagħlmuhom aħna dik l-arti xi tfisser. Il-poeżija dik uża dik il-kelma x'fisser hekk, jekk ma naraw play jekk qed nistudjaw Shakespeare fisser hekk, u minflok inħallu lil żgħażagħ u l-itfal jaraw huma x'qegħdin iħossu. Hemmhekk qed anke fl-arti qed nimponu fuqhom kif jaħsbu dwar dak l-inkwatri u dik il-poeżija. Jiena biex inżidna anke mal-Alderin u anke semmita qabel Raffaella, jiena għalija personali sakemm l-artist għadu żamm dik il-biċċa xogħol ġa l-istudju għalija għadha mhux arti. X'inha li arti hija arti meta hemm xi ħadd li qed jirċievi. Teoriji varjati li dibattu. Jiena l-opinjoni tiegħek. Xtaqt immur ukoll, it-tnejn taħdmu ma' tfal. Issa u semmejna hawnhekk anke fl-istatement li semma Matthew kemm li tkun liberu tesprimi l-arti tiegħek. It-tfal, ħafna drabi nibdew mela l-ewwel li tittallimhom it-tfal tal-inqas ma jpenġux mal-ħajt, ipenġu fuq karta. Mbagħad kif għaddew ma jena, mbagħad aktar ma jgħaddi żmien. Ma xi ħobb iż-żeba u l-kuri taż-żeba. Aktar ma jgħaddi żmien tipprova li tpenġi ġal-linja. Mbagħad ċertu kuluri li issa ma suppost blu ma tużax. Tiġri, xi ħaġa li tiġri. Kemm tajjeb jew mhux tajjeb. Jien ma tax naqbel magħha. Kemm Raffaella. Assa jiena assoċjat ħafna mal-akkademja u ma' tradizzjoni imma fejn jeħtlu żgħar totalment mal-linja ta' Raffaella, naħdem ġifieri l-espressjoni. Għax inkella tiġi xi ħaġa frustranti. U di xi ħaġa li ltqajt magħha ġifieri jien għandi tifel. Imma wkoll meta naħdem ma' tfal, il-mument li inti qed tittihom kaxxa. U anke minn età żgħira ġifieri minn 3 snin fejn daw 3 snin għandhom, sentejn ilhom sentejn f'wiċċ id-dinja, 3 snin f'wiċċ id-dinja, qed jiskopru l-affarijiet, qed jiskopru l-materjal, il-kuluri, il-forom. Jekk ħantuhom mill-ewwel kaxxa u tgħidulhom trid tpinġija ħamra u ma tistax toħroġ mill-linja jew is-sema blu ħadd tifrustrom mill-ewwel. Ġifieri jew inkella qed tagħtihom minn imqas forsi naqra ta' età ikbar u tgħidulhom trid taqta' ma' din il-linja.
jekk ma jkollhomx il-kapaċità li jaqtaw daqshekk b'dettall, ħadd ifrustrom u ħadd ġalhom iħossuhom li jew mhumiex tajbin jew dija xi ħaġa boring. Ġifieri għalija l-arti, speċjalment ta' dik l-età, il-libertà hija kollox, il-libertà mhux ġast tal-espressjoni, ma l-libertà li tiskopri l-materjal, li tiskopri l-madwar tiegħek. Eżatt, meta nitrenjaw l-allima tagħna biex isiru allima tal-arti, ovvjament il-pedagogija għandha hija xjenza. U meta nagħlmu s-suġġett, nagħlmuh mhux biss għax naħsbu hekk imma xtejt ir-riċerka u nibnu kollox b'mod organizzat li jagħmel sens. Issa, meta tistudja s-psikoloġija ta' tfal, tiltaqa' ma' ħafna riċerka li tgħidlek li tfal hemm stadji differenti illi jkunu qegħdin jiżviluppaw fihom. U huwa b'mod naturali kif il-moħħ jgħaddi minn ċertu fażijiet u jibda jifhem affarijiet jiddependi mill-età. Pereżempju, ċertu prinċipji matematiċi ma jista' qatt jifhimhom tifel ta' 3 snin. Għaliex? X'il-moħħ għadu ma jkunx equipped biex jinterpreta dik it-tip ta' informazzjoni. Ikun għadu jrid jikber sabiex joħloq dik il-venju fejn dak it-tip ta' raġunar isir. Tant ieħor fl-arti, ċertu żviluppi u kif ħaqbad ngħid, mod ta' kif tħares lej id-dinja ta' madwarek, sewwa, jiġi biż-żmien. Ġifieri hemm mod, pereżempju, hemm studji fej jisiru riċerka ma' tfal, fej it-tfal dejjem ipenġu kif ipenġu bniedem. Ras kbira, sewwa, b'żewġ l-istirqaq li jfissru s-saqajn u l-facial features. Għalli ma' raġuni. Għax għal dik l-età partikolari il-bniedem kollu kemmu huwa rappreżentat mir-ras. Sewwa, ġifieri l-aktar affarijiet essenzjali tal-bniedem jiġu mill-espressjoni tal-wiċċ, mill-komunikazzjoni. Allura meta t-tifel ipenġi bniedem dak il-mod, mhuwiex ħażin, huwa sempliċiment il-mod kif hu jinterpreta r-realtà ta' madwar. Issa, jekk inti tibda twaddablu fin-nofs notions bħal torso, proporzjon, mhuwiex equipped iż-żgħir għadu qed jifhimha d-dinja ta' madwar u dan. Allura għalhekk irridu meta għalhekk hija serja ħafna l-edukazzjoni tal-arti, għaliex inti trid timxi hand in hand, eat feed ma l-iżvilupp tiegħu personali tal-istudenti jew studenti biex ngħidulhom hekk, ta' tfal. Sewwa ġifieri ma tistax twaddab u timponi fuqhom ma jagħmel sens li ma tifel ta' 3 snin tgħidlu għax il-Peter Ross infassalek, dak bil-fors sidruhom, lek imma l-Peter Ross mhux itir. Mhux dak li hu sabiħ, allura għalih parġwiena biżżejjed. Qed jinkapsulaw dak kollu li jirrappreżenta il-Peter Ross. Allura essenzjali li nagħtu każ l-affarijiet l-espressjoni, sewa, aktar milli rappreżentazzjoni realistika u figurattiva, għax ma tagħmilx sens f'ċertu punt. Jisu f'dal-każ l-arti il-persuna qed jirrappreżenta dak li l-persuna tara. L-iskema. U għamot kif tirrappreżenta skema u tirrappreżenta dak li qed tifhem madwarek. U għalhekk interessanti mbagħad anke fit-terapija li meta inti qed tqabbad tifel ipinġi l-familja tiegħu. Ikun interessanti meta tara jekk il-missier ipinġih xi kbar mill-om, kemm ikun il-bot minnu, jekk l-om pinġi s-sewda u mbagħad il-missier ħafna kuluri. Għax hemmhekk hu qed ipinġi u qed jurik dak li hu qed jesperjenza. U ġieli anka minn permezz tal-arti dak li tajiet, anka kien hemm sitwazzjonijiet fejn indunaw meta persuna tkun għaddejja minn abbuż. Għax inti anke hekk eżempju ipinġi partijiet tal-ġisem li kieku tifel ieħor mhux ħajara. Hemmhekk qed nassoċja ma li qed tajt inti kemm kultant mill-arti anke nindunaw l-esperjenzi li għaddej minnhom tifel jew tifla jekk hux għaddej minn mumenti sbieħ jew inkella momenti koroħ l-iskola jew inkella mal-familja man-nanniet eċetera. Eżatti. Sekk aħna jekk ħanalmuh li bil-fors il-papa u l-mamma jridu jkunu ndaqs minħabba l-proportion u s-sema bil-fors blu. Ara hemmhekk ħankun qegħdin anka ma nagħtux validazzjoni għall-emozzjonijiet u l-esperjenza tal-istess tfal. Żgur, hemm post għalihom ta' dawn l-affarijiet. Ġifieri mhux qegħdin ngħidu li dejjem ma tpenġi kontra dak jekk inti meta tikber il-qudiem tgħid jiena interessat fl-arti rappreżentattiva u interessat li nitgħallem it-techniques biex
fuq canvas nagħmel riproduzzjoni fidila tar-realtà ta' madwari. Tista' tagħmilha. Hemm lok għalija, però ma tistax timponi viżjoni waħda u trid tapprezza wkoll nasa speċjalment fejn jitlu tfal illi huma sensittivi ħafna huma vulnerabbli il-mod ta' kif wieħed japproċċja l-arti. Ġifieri malli tibda tpoġġi kif qalet sewwa Raffaella ċertu bibien qed tifgaw qed tifgaħħa din il-persuna. Fl-istess ħin nifhem ukoll li qalet Raffaella mux li għalet iktar l-ek li bdiet titkellem fuqu li kultant it-tfal meta jaqtaw bl-imqas, meta tibinġu ġo online, lan kultant miex hija l-arti jew l-espressjoni mija wkoll fine motor skills. Ġifieri kultant qegħdin nagħmlu tfal jaqtaw mal-line mhux biex aħna nimponulhom l-parti artistika tagħhom, imma li nagħlmuhom jużaw il-muskoli tal-idej biex ikun jistgħu jikkontrollaw jimmanipulaw l-imqas b'mod li adapitada jistaw taf kif ħadmu idejhom aħjar. Ekku, il-xismu ma anka per eżempju, jien ma t-tifel għanna ħafna karti kullimkien u għaddej minn fazi ta' kolaġ bħalissa. U xaħġa li l-nħob namel jena li l-nħallih kemm jista' jkun liberu, ġifiri jekk per eżempju qed jinteressaħ li jaqta l-affarijiet, ovvjament under supervision biex ma jmurx weġġa, imma ma jieħu l-karti, mhux nagħtih, jieħu l-karti u joqgħod qasqas. U bil-mod il-mod, m'hemmx għalfejn nissegwi linja, ġust qasqas freely qasqas. Imma qed kuljum qed jipprattika. U dik li mbagħad eventually qed tgħin il-fine motor skills, mhux il-linja, imma li dejjem qed tagħmel xi qed tuża jdejk, li qed tuża idejk mod differenti. U naħseb dik xi ħaġa li sfortunatament illum ma tantx qegħdin nagħtuhom ċans li tfal għax intuhom it-tablet, intuhom il-mobile, jew inħalluhom jħallu jaraw it-television. Mhux qed ngħid li jien qed nagħmel xi ħaġa tajba jew aħjar jew dana, imma l-tfal għandna bżonn intuhom iktar affarijiet li jistgħu jimmanipulaw. Ma jekk fuq it-tablet jgħid ipinġi, jekk fuq it-tablet jgħid joħloq affarijiet. Mhux l-istess. Għalfejn mhux l-istess. Għax il-karta li tħoss it-texture li taffex bidejk, eżatt, li flimkien qegħdin ngħidwu. L-istruttura flimkien qed ngħiduha. Ma tistax tibqa' dejjem nadi. Kif ħabbatni? Inti tiekol il-platt u tiekol il-menju l-istess. Mela inti bit-tablet qed tiekol menju. Mux l-istess. Pal-istorja ta' Mux il-bax metafora dik. U semma jek għal xef jan ħuplike. Kif ħadima? La, ma miex l-istess. U barra minnek, kif għettejt sawa Raffaella, il-fat li għetqasqas b'mod repetitiv, it-tifel għet jiddeċiedi, jieħu d-deċizjonijiet u. Sax kien għandu jasal bit-qasqisa? X'sej qasqas? Meta jibda jaqqat il-kollaġ, qed jibda jħaddem ċertu valuri estetiċi, prinċipji li għedin ġomoħna gestalt theory għal-mod tal-kelma, right? Għanna dak li għedun prinċipji u l-elementi tal-arti u d-dizin. Jibda jħaddemhom b'mod istintiv u jibda jibni sens estetiku. Jibda jażel eżatt il-vokabularju, jibda jażel il-kompożizzjoni għas-sama. Forsi mhix il-kompożizzjoni li nażel jien, imma t-tifel li qed jibnija. Ollum il-ġurnata konsegwenza tek naraw fl-arkitettura. Jekk tħares madwar l-arkitettura hija riflessja ta' nuqqas viżiv letterarju. Diki, l-estetika tal-arkitettura tal-lum ngħidilha l-arkitettura tal-cruise liner. Hija arkitettura dettata minn sistema modulari. Kollox irid ikun modular dak li jaqdi l-ewwel il-funzjoni tiegħu. Eżatt, function, imma dik innaqqas sforz biex nagħmlu qabel jekk tħares l-arkitettura ta' ftit 20 ta' snin ilu kienu kien hemm gost, kienu kien hemm gula madwar bieb, sewwa hija aktar expensive biex toħloqha, imma il-valur li tagħti lill-individwu li jgħaddi minn qudiem dik il-binja hija valur estetiku ta' pjaċir għax issarraħlek għajnejk. Għalfejn nibqgħu niskantaw ma ta' naraw arkitettura rumana, għax mibnija fuq ċertu prinċipji li jserħu lajn. Sewwa saru ħafna studji dak ngħidulu l-golden mean u li huwa
proporzjon li ssibu fin-natura. Llum tant kemm serna dissonanti min-natura, tant kemm tbedna min-natura li prinċipi ta' armonija li huma naturali, li huma part integrali mill-bniedem, għax aħna l-ikbar disgrazzja tal-bniedem hija li huwa superf, jemmen li huwa lilin min-natura, mentri huwa infassar ġo natura. Ftit eluf ta' snin ilu ħriġna minn qalb is-siġar ta' mhux xi. Ġifier qasmu aħna m'għadu nbidel kemm nasbu li nbidel. Mela meta qed nitbiedu tant il-bogħod, meta nitbiedu mill-armonija mis-sens ta' proporzjon ta' kulur li aħna naturalment infasslu li nkunu ġo fih. U nibnu dinja ta' madwarna li artifiċjali mibnija fuq prinċipi li mhumiex stressjaw. Dawwarna lil nfusna. Qed nitkellem fuq l-arkitettura, b'arkitettura qed qabbadna dwejjaq. Sewwa, għaliex, għax ma tajniex ċans li nfusna, nanalizzaw dak li hu sabiħ. Il-kompożizzjoni ta' binja ġiet iddettata mill-flus, mhux mill-valur estetiku. Inti ma tagħmilx siġra parapet sempliċement għax is-siġra sabiħa. Apparti minn hekk, imma qed tagħti dimensjoni aktar ħol. Issa qegħdin tgħidli kif sparajt fl-arkitettura, għax l-arkitettura hija parti mill-branċ tal-arti fil-wisa tagħha, hija l-organizzazzjoni tal-ispazju li tgħix fih. Dak li ngħidu kompożizzjoni, dak li huwa bilanċ, dak li huwa ritmu, dak li huwa pattern, huma kollha elementi li jinsabu fid-dinja tal-arti, fid-dinja tad-diżinn. L-istess elementi li nużajn biex noħloq kwadru, kompożizzjoni li tħares lejha u tħossha armonjuża u tgawdi u tuħu pjaċir tħares lejha. Tgħid illa kemm qed iserraħ dak il-kwadru kull ma fih naqablu aħdar imma titpaxxa tħares leh. U l-istess prinċipju illi perit irid juża biex jibni binja armonjuża li tkun kapaċi tgħix magħha ta' kuljum. Però id-dissonanza li ħloqna madwarna tlifnieh dak is-sens ta' visual literacy. Allura nħolqu arkitettura li hija dissonanti ma' dak li huwa l-bniedem. Għalhekk l-arti. Għalhekk l-arti. Fis-sens wiesa kbir tagħha, għalhekk naħseb l-ewwel definizzjoni kienet importanti li qed nitkellmu fis-sens wiesa, għax jekk imorru fis-sens nix u nitkellmu White Cube Galleries u x'qiegħed jiġi ġewwa l-Prado u x'qiegħed jiġi f'muża, dak qegħdin nużaw sens dejjaq ta' dik li hija arti li mhux neċessarjament qed tolqot lil kulħadd. U għalhekk tajjeb li ma jlabux ħafna bit-tablet u jpenġu fuq it-tablet. Le, ovvja. Qed titlef ħafna dimensjonijiet. U qed taffettwa iktar il-qudiem fis-sens kif qed jgħid Darren mhux apparti. Naħseb anke l-element ta' riskju. Il-tablet qed titgħallem li jekk ħadd żball. Mela irranġajtu stajt irranġaħ ukoll m'hemmx ħsieb minn qabel ta' xi trid il-finali. Hekk inti qed timmaġina biċċa xogħol li letteralment dejjem qed ngħidu qed penġi ma tistax ma taħsibx minn qabel sew xi ħadd tagħmel ma tagħmilx. Hemm ħafna affarijiet għax kif qed isemmi Darren il-fatt li s-sens ta' estetika, l-vokabularju tagħna, kif qed isemmi inti is-sens ta' riskju. Aħna għandna meta bit-tfal jisek dejjem tibża li ħajċabsu, tibża li ħajweġġaw, tibża li ħajaqgħu. Hemm ċertu biża. Issa tfal hemm l-esplorazzjoni, hemm il-risk taking. U dik hija xi ħaġa importanti għalija bħala omm inħoss li hija xi ħaġa importanti minħabba li jitalmu ċertu boundaries, li jitalmu ċertu karta, jekk ħanitfala ħafna kulur, se jiġri billi titqatta ma fija xejn. Ġifieri hemm ċertu tagħlim mir-riskju li bit-tablet min tista' tuħu xejn lura. Issa li xi ħaġa li naħseb li ħanerġa' mmur lura fuq għal xiex immorru naraw l-affarijiet ġo mużew. Li l-fatt li qed immorru u qed naraw varjetà ta' arti qed tkabbar il-vokabularju tagħna estetiku. Issa jekk tifel jew tifla l-unika ħaġa li qegħdin jaraw hija t-tablet u mhux qed u mit-tablet ġol karozza l-iskola jew morru xi activity oħra li huma tajbin, ovvja li tajbin. Imma dik hija d-dinja tagħhom. It is
memx dik l-iskoperta. U meta inti qed tmur, forsi hemm forsi iktar opportunità ta' skoperta jekk tmur ġo xi mużew jew inkella tmur f'attività li aktar bbażata attività artistika. It-tfal qed twessalhom naqra l-orizzont. Issa jekk maħniex qed nwessalhom dak l-orizzont, il-kreattività eventwalment ħadd mejjita. Ġifieri Ġifieri il-fatt li daħlu huma ġo l-ispazju, esploraw huma l-inkwatri, hemmhekk huma qegħdin ngħinuhom anke jimmaġinaw iktar u ġo moħħhom jikkreaw ideat ukoll u anke jħossu emozzjonijiet li kieku qed isegwu logħba fuq tablet mhux qed jieħduha. Mhux hekk qed tajt? It's something kompletament differenti u għandek anke pereżempju il-fatt li tmur tara exhibition, jien kemm jista' jkun immorru anke bit-tifel hija xi ħaġa ta' ġimagħtejn kienet jarma exhibition miegħi. Jiġifieri it is a bit of a running joke magħna imma dik hija l-ħajja tagħna. U il-fatt li jara u jitkellem, ġifieri mhix kwistjoni ta' qed nara biċċa xogħol. Imma li tirrispondi għalija li pereżempju l-aħħar darba morna naraw exhibition spazju kreattiv. U kien hemm xogħol ta' Sephora Xkembri li affaxxinatu għax kienet qed tuża s-suf tan-naċ, kienet tuża kuluri naturali u beda jsaqsi fuqhom. U anke jmiss, ġifieri li tmiss. Ovvjament jiddependi mill-artist u mill-art u kollox, imma il-fatt li hemm dak il-kuntatt u qed jirrispondi u qed titkellem fuq l-arti u qed tuża moħħok, it is għalija it's a very complete response tal-bniedem, ġifieri għandek qed tuża għajnejk, qed tara, taħseb, tmiss, timmaġina, ġifieri għalija dik hija l-arti, it's a complete expression and response. Derin, tkellimt ħafna fuq arti li tkun online, tkun komda online li tuħ pjaċir tħares li online. Però teżisti arti li twaġġa, li tbikki, li tirrabjak. Dik hija dimensjoni waħda. L-arti hija politika ħafna. Ġifieri dik xi ħaġa essenzjali. L-arti tista' tkun estetika u xi ħaġa tgawdi u tħares liha, tista' tkun ir-raġuni għaliex teżisti fiha nnifisha, art for art's sake, però l-arti hija politika u hija għodda li tista' taqta' ħafna fil-fond. Ġifieri llum il-ġurnata l-arti hija għodda sabiex wieħed iwassal kritika ta' dinja ta' madwaru, jitkellem fuq l-ambjent, jitkellem dwar sistemi ta' poter, jitkellem dwar l-individwu, jitkellem dwar is-sitwazzjoni tal-lum il-ġurnata u l-futur, ġifieri il-lingwaġġ li juża l-artist mhux biss għax ipaxxi jista' qiegħed hemm biex jiskomoda wkoll. Ġifieri din id-dimensjoni għaliex l-arti hija importanti wkoll li nikkonsidrawha. L-arti tista' tkun skumdita għall-individwu u għandha tkun f'ċertu każijiet skumdita għaliex fid-dinja tal-arti il-bniedem huwa ħieles, għalhekk għandna dik l-espressjoni artistika, l-liċenzja poetika, l-artist huwa ħieles eżatt u anke l-individwu huwa ħieles li jitkellem b'tali mod li forsi f'teatri oħrajn, f'xenarji oħrajn tal-ħajja, isib boundaries, isib il-bibien. Allura il-politika fl-arti hija integrali. Ħafna artisti, Ai Weiwei biex nsemmi wieħed mill-aktar kontemporani li jidħol fit-trabil, jitkellem dwar sistemi ta' poter oppressivi, b'ċertu sinjali, b'ċertu movimenti, per eżempju, jien naf għandu artworks, darba minnhom tkellem per eżempju fuq il-labor force, fuq l-iskevitu tal-ħaddiema. U għamel miljoni ta' sunflower seeds, kollha maħdumin bl-individwi. Individwi penġew miljoni ta' sunflower seeds u tara dan il-baħar sħiħ ta' sunflower seeds. X'intarhom anke s-sens ta' dimensjoni, konna nitkellmu xi ħaġa importanti li tesperjenza l-arti
fil-ħajja hija s-sens ta' dimensjoni. Meta tara ċertu vastità, il-bniedem jereq ġo fija l-arti. Ġifieri għadni kemm ġej minn wirja ta' Anselm Kiefer, Fallen Angels. Meta tara daw is-sunflowers kbar 7 metri quddiemek inti tħossok minuskulu, hemm dal-kunċett ta' is-sublimi. Bħal meta tara tempesta ġejja fuqek u inti tħossok żgħir. U tiġi tkellem fuq is-supervja. Dik il-sens wiesa tad-dimensjoni jpoġġi l-bniedem f'postu. Jiġi li jerġa' minn ġdid. Jara li hemm vastità ħafna ikbar mis-supervja li għandna ġo fina bħala supervja mhux neċessarjament għax biksuħat, illa għaliex nintilfu fina nfusna. Nkunu annimali egoistiċi ħafna drabi, għandna nasbu li kollox iddur madwarna. Issa, minflok tempesta jkollok kwadru li tiereq fih. Barnett Newman. ħajt aħmar. Tidħol tgħid fil-bidu the untrained being jgħidlek ma dabillu dak kulħadd jagħmlu dal-Baħar l-Aħmar. Oqgħod ftit minuti ġo dak il-Baħar l-Aħmar u tħossok tiereq fih. Mbagħad tara x'tibda tħoss. Ġibek ewert jekk innifsek int minn tal-mod tal-kelma esperjenzi ta' biża'. Whatever. Issa tkellem fuq Baħar Aħmar. ċertu artworks huma politiċi, jiġeluk tirrifletti fuq affarijiet illi fis-soċjetà ta' kuljum jafu jkunu tabu, imma bis-saħħa tal-kwadru artistiku tal-installazzjoni qed jiġu diskussi affarijiet li altrimenti jaf ma jkollhomx vuċi jew dik il-vuċi tkun maħnuqa b'modi ta' ċensura u x'naf jiena ġifieri. Kultant dak li forsi il-poplu ma jistax jgħid minħabba oppressjoni qed isib mod tru l-arti li jista' jgħidha u anka għajem kuxjenza li jisma' mhux int biss qed tħossok hekk, anka dal-artist, allura bl-iskuża tal-arti jew permezz tal-arti nistgħu nitkellmu fuq dik l-emozjoni qed naqsmu kollha kemm aħna dik l-esperjenza. U anka ġieli jinħu minni personali, ġieli jkun hemm għaddej sitwazzjoni partikolari anka fil-pajjiż, ġieli tara kumment wara kumment u tajja ċertu kummenti. U mbagħad tkun qed tittalla fil-feed ta' Facebook tara xi ħadd għamel xi arti li qed jgħid l-istess ħaġa ma u hemmhekk tijaf u tirrifletti fuqha. Ġifieri awtomatikament xi ħaġek iktar b'saħħitha. Naħseb l-importanza li l-aktar ħaġa importanti hija li wara riflessjoni tiġi l-azzjoni. Ħafna kien hemm artisti, ġifieri ħafna drabi nasbu l-arti hija xi ħaġa tas-salut. Kien hemm artisti li qalgħu inkwiet u din inverted kommas kbir, għax kien hemm reperkussjonijiet kbar illi inħassu globalment għal-mod tal-kelma. Occupy, il-moviment Occupy, beda minn grupp ta' artisti ġo New York li riedu jiġġieldu kontra is-sistema inġusta tal-finanzjament u distribuzzjoni tal-ekonomija. Artisti bdew jikkampjaw ġo l-Financial District u ħadet ħoġġieġa madwar id-dinja kollha. Bad kellek Occupies differenti. L-artist jista' jkun l-ikbar revoluzzjonarju, jimbotta aġenda li hija skomda. Għamnek għanna riċerka oħra li titkellem fuq issa l-aspett soċjoloġiku tal-arti li jgħidlek l-involviment ta' attivitajiet artistiċi jista' jtejjeb il-koesjoni soċjali u jnaqqas l-esklużjoni soċjali. U hawnhekk forsi anke inti tispjega anke x'tagħmlu intom fej hawnhekk qed jgħid li l-programmi komunitarji tal-arti spiss ikunu assoċjati ma' żieda fil-parteċipazzjoni soċjali u anke titjib fil-benesseri tal-komunità, ġifieri Belfi u Benet hawnhekk qegħdin jgħidu kif l-arti tista' anke taqqat in-nies flimkien. Le, di hija xi ħaġa li ovvjament hija għal-qalbi ħafna u l-Fondazzjoni Gabriel Caruana hija xi ħaġa li nħossuna li hekk isna kif ħanbad ngħid, isa xi ħaġa li b'mod vera naturali u organiku sirna naħdmu fija, ġifieri bħala organizzazzjoni li bdejna mill-2016 u wieħed mill-ewwel proġetti li konna għamilna fil-fatt kien jismu Kreaturi. U kien wieħed mill-ewwel proġetti li għamilna kien ma' tfal u kien b'xi mod biex nintroduċu l-arti moderna, speċifikament l-arti moderna l-tfal. U ridna nintroduċu artisti moderni Maltin. U jisu minn hemmhekk bdiet dil-esperjenza li naħdmu mal-komunitajiet. Jekkux tfal, jekkux nies li huma aktar advanzati fl-età. U
vera rajna li naqbel 100% li tagħmel differenza. U tagħmel differenza mhux għax qed noħol u immorru lura għal xi ħaġa li hija fine art, imma li qegħdin noħolqu flimkien ir-relazzjoni ta' bejnietna. U waħda mill-affarijiet li niffukaw fuq hija dawn il-proġetti fil-komunità. Bħalissa dejjin fuq proġett jismu Layers of Being, għada taħdem fuq u Martina Camilleri li hija Community Engagement Officer magħna, imma wkoll she's a sound artist and she works in social practice art. U dan il-proġett partikolari u relatat mal-individwu, mas-soċjetà, imma kif inħossuna aktar waħedna, lonely. U qed naraw kif nistgħu tramite l-arti ngħinu lill-individwi forsi biex iħossuhom inqas waħedhom. U nużaw l-arti biex nibdew konverzazzjonijiet. Issa ċertu drabi inħossuna forsi meta naħdmu ma' nies li mhumiex daqshekk familjari mal-proċess ta' social practice art, forsi jħossuhom naqra imma x'se nagħmlu, x'se jiġri, x'se ħa nagħmlu biċċa xogħol kif what's the end goal. U meta once li nkunu tħanna fil-proċess jindunaw kemm il-ħin flimkien huwa dak l-iktar xi ħaġa importanti. Ħafna mindfulness ukoll, meta inti qed tieqaf biex tagħmel l-arti, tieqaf tisma' jekk innifsek u jekk qed tagħmelha f'komunità qed tisma' wkoll u tiġi iktar in touch ma' l-enerġija li tinħoloq bejn kulħadd ukoll. Eżatt, u qed tisma' lil ħaddieħor, tisma' li forsi m'intix waħdek milli għaddej, jew forsi per eżempju darba minnhom kelli workshops ma' ommijiet u etajiet differenti u kelli ommijiet li għadhom kemm saru ommijiet, ġifieri, u bdejna nitkellmu biċċa tafal, dejjem bit-tafal, naħdem ħafna bit-tafal jien. U bdejna nitkellmu bejnietna u ċertu affarijiet, ċertu challenges, ċertu needs li bdew joħorġu li ma tħossokx waħdek. Ġifieri ma tħossokx waħdek li tgħid illallu jiena għandi dil-problema jew jiena bħala qed inħossni vera guilty li forsi mhux qed ngħaddi daqshekk ħin ma' tfal, jew qed inħossni guilty għax irrid immur naħdem, jew inkella x'irrid nixtieq niqpa' ma' tfal. U dik is-soċjetà forsi ġġalna nħossuna naqra iktar guilty milli hemm bżonn jew hemm ċertu expectations ta' affarijiet li rridu nagħmlu bħala ġenituri. Il-fatt li meta inti qed tħammeċ idejk, meta inti qed tuża idejk, qed tiġi iktar in touch mal-emozzjoni tiegħek. Dejjem jista' toħroġ dan il-kunċett. U pereżempju xi ħaġa għalija sabiħa tat-tafal, it is that immediateness, that responsiveness tal-materjal. Ġifieri jiena ġeneralment meta naħdem bit-tafal jew nkunu sejrin mixja u naqbdu biċċa tafal u nqogħdu waħluhom mal-ħitan jew hekk, jew inkella fi grupp bil-qiegħda u ġast inqasmu biċċa tafal bejn xulxin. U it becomes isa secondary il-fatt li qed tifforma xi ħaġa. It is a means of kind of relaxing, imma wkoll you let your guard down. Eżatt, tiġi in touch iktar mal-emozzjoni tiegħek. Interin, x'inhi soċjetà mingħajr arti? L-ewwa. Ma nafx jekk teżistix xi forma ta' soċjetà mingħajr espressjoni artistika. Ġifieri jekk nibdew nħarsu lura lejn l-ewwel forum ta' ċivilizzazzjonijiet jew l-ewwel fdalijiet tal-bniedem. Kważi dejjem insibu xi forma ta' espressjoni artistika.
fl-aħħar mill-aħħar bdejna npenġu qabel ma bdejna nikdbu. Ġifieri f'sens storiku ħansemmi l-aktar każ ovvju huma l-Erjen bħal-mumma Lascaux, bħal-mumma Altamira fejn insibu l-ewwel tpenġijiet fl-Erjen ta' annimali preistoriċi. Sewwa ma nafux x'inhuma, jiġifieri aħna llum il-ġurnata nispekulaw x'setgħu kienu għax m'għandna l-ebda forma ta' kitba jew lingwaġġ li nistgħu ngħidu b'ċertezza li daw kienu jfissru hekk u hekk. Però li huwa evidenti huwa illi fost l-ewwel manifestazzjonijiet tal-bniedem huma manifestazzjonijiet ta' arti. Jew dak li nikkategorizzawhom taħt arti. Issa kellhomx funzjoni reliġjuża, jekk kellhomx funzjoni ta' talim. Setgħu kienu purament momenti fejn bniedem ħassil bżonn li għandu jpenġi daw il-bisons. Dak ma nistgħux inkunu nafu. Però s-soċjetà hija sa mill-bidu tista' kważi tibda tgħid li timmanifesta ruħha b'dan il-mod. Konna ġifieri dawn l-espressjonijiet artistiċi huma qabel l-agrikoltura. Ara kemm huma intrinsiċi ġol bniedem u naturali għarhom it-tfal tihom mark making tool u jibdew joħolqu l-forum. Ġifieri tant kemm hija naturali. Hija naturali skemm huwa naturali li għalhekk fil-bidu naturali skemm nieħdu n-nifs, għalhekk hija inevitabbli, għaliex ma li tina l-ewwel għodda biex nistgħu noħolqu l-marki, ħanoħolqu l-marki. U noħolqu l-marki qabel il-lingwa, ġifieri, issa araw daqsxejn, ġol moħħ għandna areas speċifiċi li jitrattaw il-formazzjoni tal-lingwa. Ġifieri, prior to that, we start to do mark making. Soċjetà mingħajr arti hija soċjetà li naħseb ħafna drabi ma tkunx kompleta. Soċjetà li hija għax anke fl-aktar forum reġimentali, aktar tal-bniedem, soċjetajiet komunisti, f'soċjetajiet faxxisti jużaw l-arti. Hija inevitabbli. Anke jekk arti dekorattiva ta' imma hemmhekk qiegħda. Wasanna kważi lejn tmiem ta' dan il-podcast, pero qabel nagħlqu nixtieq li kumment minn kull wieħed konklusiv dwar dak li ddiskutejna llum. Tibda interas fella x'in għaddek hemm spiċċajt. All right, naħseb xi ħaġa li dejjem tberrem f'moħħi u speċi pereżempju domanda ta' x'nistgħu nagħmlu biex inħeġġu tfal fl-arti jew kif nistgħu nagħlmuhom l-arti. Naħseb huma għandhom x'jalmuna, jekk intuhom iċ-ċans li nosservaw x'ikunu għaddin jagħmlu x'jinteresshom u ma nibżawx li ħajjiċċabsu jew ħajħamġu jew hekk. Naħseb għandna ħafna x'nitgħallmu minnhom. Ġifieri kif qal Darren il-fatt li l-arti hija inevitabbli hija xi ħaġa intrinsika, għandna bżonn nifqu ftit u nosservaw. Issa jekk hux qed nosservawhom ipinġu jew jaqtaw jew iwaħħlu xi ħaġa, nosservawhom u nosservaw mhux x'inhuma jagħmlu imma għal xiex qed jagħmlu hekk, kif iħossuhom u meta ilestu mix-xogħol artistiku tagħhom, ir-reazzjoni tagħhom, they feel very proud u jiġu juruk u dana ġifieri hemm ħafna x'nitgħallmu. Iva. Jiena forsi r-remarka li nixtieq nagħlaq bija hija li l-bniedem maħluq biex joħloq. Sawa? Il-bniedem anki fl-aktar funzjoni bażika tiegħu ħaj jipproduċi ħajja oħra. Ġifieri għandna sens ta' kreazzjoni li huwa ingranat ġo fina. L-arti hija mod ta' kif wieħed jista' jagħmel hekk. Bniedem jista' jkun inġenjuż, jista' jkun inġenier, joħloq bil-forum xjentifiċi, teknoloġiċi, però fessiet importanti ħafna huwa illi hija l-espressjoni artistika. Jiġifieri importanti li napprezzawha, anki jekk inti ma tħossokx bniedem artistiku, esplora dik id-dinja, hija parti integrali minn int. Kull filgħodu kif semmet Raffaella ftit tal-ħinejn u fil-bidu x'imdejna
anki x'inħat għażel x'ħat ilbeż, ħadd ħares lejn ċertu elementi estetiċi. Ma jfissirx li ħadd ilbeż u tkun opra tal-art intu miexi, però huwa tuża parti mill-visual literacy illi hija essenzjali u hija parti integrali minn dik li ngħidula d-dinja tal-arti. Jiġifieri fil-ċokon tagħna importanti li napprezzaw l-arti kif rajna hija mod ta' kif tiddialoga, tesprimi ruħok, tista' twassal messaġġi li huma komplikati ħafna, so fiċċuha l-arti. Biex inżid ma qed jgħidderin ukoll naħseb jiena l-arti huwa mument ukoll fejn tieqaf tirrifletti u tħoss iktar ġismek u moħħok x'qegħdin jgħidulek. Huwa wkoll mod kif tempatizza ma' ħadd ieħor billi tipprova tifhem il-messaġġ li dak li jkun qed jipprova jgħidlek. Tifhem l-istorja wkoll għax l-arti kultant tgħidilna storja fuq dak iż-żmien meta saret dik l-opra tal-arti u anke li tifhem iktar ħsibiet astratti. Allura hemm ħafna ħiliet konjettivi li anke l-arti qiegħda tagħti li tfal tagħna kien ħalluhom imexxuna huma u jkunu huma kreattivi kemm jixtiequ. Darren, Raffaella, grazzi li kontu qegħdin magħna. Wasalna fit-tmiem tara għaliex fejn diskutejna l-arti u l-importanza tal-arti. Infakru n-nies li segwew dan il-podcast biex jistiebu f'dan il-paġina. U hemmhekk anke ħajkun hemm aktar podcast simili, suġġetti varji. Ma baqa' xejn, ħlif nintaqgħu għal xi ieħor fejn ħaniddiskutu suġġett ieħor u nintaqgħu ma' mistiedna differenti wkoll. Grazzi.